li tritu li qed tagħmel qegħdin jaqblu jekk le irridu naraw mill-ewwel x'hemm bżonn li jinbidel illum qabel għada. Mela, ħafna nies jgħidu pereżempju nixtieq nitlef il-peace, jew nixtieq nibda nistudja, jew nixtieq nigradwa, nixtieq nilħaq fil-karriera, etc. Però dak li qed jagħmlu bla ma jkunu jafu jew forsi jafu u dik naħseb l-ar waħda, m'għandux jaqsam xejn mat-targets illi għandhom. Mela, pereżempju, ejja nibdew. Jekk jiena l-mod tal-kelma naf illi l-aħjar ħin biex nistudja għal-mod tal-kelma huwa l-ewwel ħaġa filgħodu. Mela, jekk jiena ħanejt u iwa issa nara fiex kien inqum imbagħad naraw minn hemm. Jekk jiena m'għandix tip ta' pjan, awtomatikament filgħodu hemm ċans kbir li mhux ħanqum nistudja. U minflok ma nqum nistudja jista' jkun li ngħid isma' filgħodu għal aktar ħin illi għandi ċans nagħmel exercise. Jekk jien nixtieq nibqa' fit, nixtieq nibħossni iktar enerġetiku, nixtieq li nitlef ix-xaħam, imma jekk again m'għamilx dak l-imbierek alarm filgħodu allura jiena ħanara xi jfettilli, nara xi jfettillu ġismi u nqum fix ħin joġobni jew ma joġobnix. Allura awtomatikament dak iċ-ċans ta' filgħodu illi nagħmel forsi l-iktar ħaġa importanti għalija għal dak iż-żmien inkun kliftu. Mela, żball ieħor komuni huwa illi pereżempju nqogħdu nafsu l-snooze button. Mela jekk jiena għandi pjan, għamilt alarm illi nqum għal-mod tal-kelma fis-6:30 filgħodu. Imma daq li l-alarm għamiltlu snooze għaddew 9 minuti, reġa' daq l-alarm għamiltlu snooze għaddew 9 minuti oħra, awtomatikament xorta jiena tlif dik l-opportunità filgħodu għax ma kontx dixxiplinata u dixxiplinata li ngħid isma' jiena filgħodu malli jdoq l-alarm ħanqum. Naf li tentazzjoni ta' żminijiet bħal daw pereżempju, meta qed nieħu dal-film huwa Jannar ta' 2018. Naf li tentazzjoni hija illi inti tibqa' taħt il-liżar għax iktar komda u iktar cozy, però jekk inti sempliċiment tiddajva, jekk inti tidħol u tajt isma' jiena dak li għandi bżonn nagħmel ħanaqbad u ħanamlu, alright, bla ma noqgħod nitratini, dak li bl-Ingliż jgħidu procrastination, inti jekk ħatejt isma' ħanaqbad u nagħmilha awtomatikament dik il-misħuta procrastination tajtilla rasa barra. Jibri ħafna jgħidu m'għandix aptit u issa nara u issa nagħmel hekk jew hekk jew hekk jew hekk li għandek tagħmel aqbad u għamlu għax awtomatikament dak isu dak iċ-ċertu power dik il-ħakma li kellu fuqek inti ħatelliba wkoll. Imma dak kollu ħajsir bi pjan. Mela jiena pereżempju ngħid għal da filgħodu ħanagħmel pjan illi nqum fis-6:30 illi ma nafass l-snooze button u mill-lejla stess ħanlest il-ħwejjeġ biex l-ewwel ħaġa filgħodu nilbishom u mmur dawra. Jiena personali pereżempju qed taraw dak il-kelb li għandi fil-profile picture, dak nieħu gost l-ewwel ħaġa filgħodu immur dawra bih. Jispiċċa jiġri iktar minni u jien ikolli noqgħod nipprova nlaħħaq miegħu. Allura l-exercise tiegħi filgħodu nkun diġà bdejtu sew grazzi għal dak il-kelb. Imma grazzi wkoll illi jiena ddeċidejt fiex ħin ħanqum u li ddeċidejt li ma nafass is-snooze button. Apparti li mill-lejla stess ħanlest il-ħwejjeġ ħalli żgur filgħodu ikolli inqas tentazzjonijiet biex nibqa' rieqed u inqas skużi biex naħli l-ħin. Nistidinkom biex tagħmlu pjan għal dak li intom tixtiequ taslu. U fil-każ ta' fat loss, l-aqwa pjan ikun illi aħna nitkellmu ma' professjonist, ma' coach, illi ħajjigwidana, ħajkrejanna pjan u illi meta jieħu consideration aħna x'nixtiequ u aħna x'għandna bżonn ħajjejna biex minn fejn qegħdin illum jekk il-bambin irid naslu għal fejn nixtiequ. Niltaqgħu.